Il-maġġoranza assoluta tal-Maltin jafdaw lill-gvern. Riżultati li mhux sorpriża fid-dawn tal-konferma ta' tmexxija tal-pajjiż fi-3 ta' Ġunju li għadda. Iżda l-Eurobarometru li jsir l-Unjoni Ewropea juri li l-fiduċja fil-gvern f'pajjiżna hija fost l-ogħla fl-Unjoni Ewropea, fil-waqt li tisboq bil-kbir il-medja Ewropea. L-istħarriġ għar-rebbija li għalissa għadhom ħarġu riżultati preliminari tiegħu juri li 58% tal-Maltin qalu li għandhom fiduċja fil-gvern, żieda ta' 6% fuq l-istħarriġ tal-ħarifa li għaddiet. 30% biss qalu li m'għandhomx fiduċja fil-gvern u 12% qalu li ma kinux jafu jwieġbu għal din il-mistoqsija. Jekk wieħed iħares lejn il-medja Ewropea, isib li kienu 37% biss dawk li ddikjaraw li għandhom fiduċja fil-gvern. Huma biss 4 il-pajjiżi fejn din il-fiduċja tisboq dik irreġistrata f'pajjiżna. B'diversi pajjiżi oħra, il-gvernijiet jirreġistraw fiduċja tinqas minn 50% bħal fir-Renju Unit, l-Italja jew fil-Greċja. Il-Maltin huma wkoll fost l-iktar ottimisti dwar l-ekonomija. Bejn dawk li qalu l-ekonomija sejra tajjeb jew saħansitra tajjeb ħafna, l-ekonomija Maltija ġabet l-approvazzjoni ta' 86% tal-Maltin, id-doppju tal-medja Ewropea. Hawn ukoll il-fiduċja fl-ekonomija Maltija żdiedet b'5%. Dan sabiex l-istħarriġ tal-Eurobarometru juri biċ-ċar illi l-burdata tal-Maltin kienet differenti ħafna minn dik li kienet qed tipprova tibni l-oppożizzjoni.